Viktor Dragomanski kien xedt mal-pulizija fid-depo fil-Furjana li Daniel Muka irrovinalu ħajtu fi ftit minuti u tenna li l-Albaniż qatel liż-żewġ vittmi litteralment tal xejn. Is-Suprendent James Grech għal dan fil-qorti jekk kif kompla il-ġuri brabta mal-omiċidju doppju ta' Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski fawissu ta' 5 ilu f'taslima. L-akkużati f'dan il-ġuri huma Daniel Muka u Viktor Dragomanski. Fuq il-pedra tax-xhieda, is-Superintendent xehed kif Dragomanski qalilhom li dakinhar tal-omiċidju u kien qed idawwar il-kelb tiegħu meta Muka u Jesper Christiansen wafqu ħdieħ u qalulu li għandhom biċċa xogħol li ma kienx jaf x'inhi u aċċetta li jmur magħhom. Intqal li mumenti qabel seħħet is-suppost serqa li spiċċat f'omiċidju doppju Dragomanski ra li Muka kellu fuq arma tan-nar u issieħ biex ma jusaħħix għal xejn. Dragomanski qal il-pulizija li hu baqa' fil-karozza waqt li Muka u Christiansen daħlu fid-dar. Ġie spjegat li meta kien fil-karozza sema xi tiri u hawnhekk ġielih Christiansen u daħal miegħu fid-dar tal-vittmi. Malli ra li l-ewwel vittma mejjed fl-art, Dragomanski baqa' xukjat għall imbagħad ħintela fl-ewwel surar ra li t-tieni vittma mejjed ukoll. F'dak il-ħin Muka ħareġ minn kamra u qalilhom li lesti minn hemmhekk. Fl-istess xhieda s-Superintendent Grech kien għad li Muka kien qalilhom li d-delitti kienu twettqu minn Dragomanski, xi ħaġa li rriżultat bħala falsa hekk kif mill-evidenza l-pulizija ħareġ li Dragomanski fil-fatt kien daħal fid-dar wara li ż-żewġ vittmi nqatlu.